Waħda mill-kanzunetti illi spiss inkantaw fil-knejjes tagħna tibda bil-kliem jindarba f'ħajti sibt teżor. Kanzunetta sabiħa immens illi hija bbażata fuq waħda mill-paraboli li sejrin nisimgħu f'dan il-17 il-ħadd ta' matul is-sena. Issu jkellimna mir-raġel li jsib teżor moħbi f'alqa, mill-merkant li jfittex il-perla prezzjuża u jagħlaq bit-tielet parabola fuq l-għażla li s-sajjied jagħmel meta jistat f'xatt il-baħar tal-Galilija. X'ixtieq jgħidilna Ġesu dawn il-paraboli? Insellmilkom u nistedinkom għal 296 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. L-ewwel żewġ paraboli, ir-raġel li jsib teżor u malajr ibbiegħ kull ma jkollu biex jixtri dik l-għalqa u t-teżor ikun tiegħu. Il-merkant, il-negozjant li jfittex dik il-perla prezzjuża u xin isiba ibbiegħ kull ma jkollu biex jikseb dik il-perla prezzjuża. Hemm teżor, hemm perla, jisu bħal donnu jgħidilna Ġesu li aħna rridu nfittxu fil-ħajja tagħna. Fil-kuntest tal-paraboli fuq is-saltna tas-smewiet, żgur li Ġesu qed jitkellem fuq ir-realtà tiegħu innifsu. U l-veru teżor tal-missier moti lilna u l-veru perla li għalih jeħtieġ li għanuża l-kliem tal-parabola imbiew kollox biex ikonna lilu. Xi żmien, żewġ paraboli sempliċi ħafna illi jfakruna li l-kol kemm aħna qed infittxu dak li jagħti l-veru sens lil ħajjitna, it-teżor, il-perla, u Ġesu fil-kelma tiegħu jipproponilna li huwa dak li jista' verament iqim il-qalb, jimla il-qalb tagħna. Kemm jien lest inħoss l-urġenza illi infittex lil Ġesu, illi nwarrab dak kollu li jbedni minnu biex ikolli lilu, li ntrabat miegħu u mal-kelma tiegħu. Għalhekk jeħtieġ li jkollna id-don li nafu niddixxernu, nażlu ħassajjiet illi jifret il-ħut il-ħażin mill-ħut it-tajjeb. Forsi f'dan is-sens nistgħu nagħmlu tagħna talba sabiħa li sejrin nisimgħu fl-ewwel qari, talba ta' Salamun li ma jitlobx il-ġid, il-poter, imma jitlob l-erf li jkun jaf jażel it-tajjeb mill-ħażin, jitlob id-don tal-erf tal-ħajja. Jalla jkollna dan l-erf biex nfittxu, insibu it-teżor, il-perla ta' ħajjitna fi Kristu u nintrabtu miegħu minn issa. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.